Ejja ħaffef Rodrigo, għax se jaqbduna, qedtlu minn taħt l-insien. Hija waddabli minn fuq il-ħajt il-basket li kellu ftit ħwejjeġ u wara ftit bdejna l-mixja tagħna biex noħorġu mill-bibien tal-belt tagħna, Avila. Imma l-avventura tagħna intemmet ħesrem meta fit-triq rana tziju tagħna li kien ġej lura mill-vjaġġ tiegħu u f'kamilni ngħidilkom sibna ruħna lura lejn id-dar. Għalkemm konna għadna tfal żgħar, jiena u ħija Rodrigo xtaqna li nitilqu minn Avila, mhux għax konna mdejqin, imma ridna naqgħu f'idejn il-Mori biex nieħdu l-martirju u żgur nirbħu l-ġenna. Forsi ħafna minnkom qed isaqsu, imma dan x'ġennu? Illum nifhem li dawk l-avventuri kienu juru x-xewqa ta' qalbi li jiena nkun viċin Ġesu li tant iħobbna. Ommi, Beatriz, minn dejjem kienet mara marradija u mill-ftit saħħa li kien ikollha kienet tara kif tagħmel u tgħallimna kif ngħixu ta' vera nsara. Iktar kemm komplejt nikber, aktar bdejt nagħti każ ta' dak li d-dinja kienet qiegħda toffrili. Il-kuġini tiegħi introduċewni għar-romanzi u affarijiet oħra vanitużi li jkolli nistqar li kienu jogħġbuna ħafna. Kien proprju f'dan il-mument ta' kriżi fil-ħajja tiegħi li ommi mietet. Il-firda ta' ommi ħassejta ħafna, però ħassejt il-bżonn li ndur lejn Omna Marija fis-sema u nitlobha li tkun ommi. Missieri kien inkwetat ħafna li l-ħbiberija mal-kuġini tiegħi kienet se tħalli effett ħażin fuq ħajti u għalhekk iddeċida li jibgħatni nkompli l-istudji tiegħi fi skola tas-Sorijiet Agostinjani. Hemmhekk kienet tieħu ħsiebna soru li maż-żmien kellha influwenza kbira fuq il-ħajja tiegħi. Kien hemmhekk li bdejt nistaqsi lili nnifsi jekk għandix il-vokazzjoni biex insir soru jew le. Però fis-sena 1531 qabditni marda li ħallietni bla saħħa. Missieri, flimkien ma' dawk li kienu jieħdu ħsiebi, raw li aħjar kien ikun li nirritorna lura d-dar biex nieħu saħħti lura. Bis-saħħa ta' tziju tiegħi bdejt naqra littri ta' San Ġilormu li għenuni nieħu d-deċiżjoni biex nidħol soru. Lan tiegħi kien li dik it-triq kienet l-iqsar waħda li kienet tassigurani li se mmur il-ġenna. Missieri ma qabilx mad-deċiżjoni tiegħi, imma jien għamilt ta' rasi u f'Novembru tal-1535 dħalt fil-kunvent tal-Karmelitani ġewwa Avila li dak iż-żmien kellu fih 140 soru. Il-firda minn mal-familja tiegħi ħassejta ħafna, speċjalment il-firda minn ma' missieri. Wara li professajt, erġajt imrat. U kemm minħabba l-marda u anke minħabba li t-tobba ma tawniex kura tajba, spiċċajt fi stat ħażin ħafna. Kont nitlob ħerqa kbira għal fejqan tiegħi, mod speċjali lil San Giuseppe li sema t-talba tiegħi u fejjaqni. Però saħħti qatt ma ġiet lura kif kienet. Kien hawnhekk li bdejt inħoss ċertu telqa fil-ħajja tat-talb tiegħi u lanqas kont naf x'nista' nagħmel biex ninġabar fit-talb. Però kont nagħmel minn kollox biex il-ħin tat-talb nagħmel l-aħjar li nista' minnu. Kien perjodu diffiċli ħafna għalija li dam 18 sena. Kien matul dan il-perjodu li beda jkolli esperjenzi mistiċi qawwijin. Però kont inħoss li ħadd ieħor ma kienx qed japprezzani. Imma dan waqaf f'esperjenza li jiena kelli fejn rajt lil Kristu pjagat. Kien hawnhekk li kont kapaċi negħleb l-egoiżmu li kien ixekkilni milli nikber fil-ħajja spiritwali tiegħi u nerġa' niskopri żbuħija tat-talb. Kelli 39 sena. Kien hemm min ħaseb li l-esperjenzi li jiena kien qed ikolli kienu kollha xogħol tax-xitan. Però kien hemm konfessuri oħra li kienu jgħinuna ħafna u jinkoraġġuni inkompli l-meditazzjonijiet tiegħi u naħseb fuq l-umanità ta' Kristu. Father Francis Borgia fl-1515 meta sema l-qrara tiegħi qalli li dak li jiena kont qiegħda nesperjenza kien l-Ispirtu ta' Kristu li kien qiegħed jaħdem fija. Huwa qalli naħseb iktar fuq il-passjoni ta' Ġesu
u ma nirreżistix l-esperjenzi li jien kien qed ikolli fit-talb. Iktar tard, fl-1560, San Pietru tal-Kantara qalli: "Kompli sejra kif inti binti, il-koll għandna nbagħtu." Id-tbatija li jien kelli kien li dawk ta' madwari, inkluż konfessuri oħra, ma fehmunix u kienu jaħsbu li dan kollu kien jew immaġinazzjoni tiegħi jew xogħol ix-xitan. Matul din il-mixja tiegħi ipproponejt miegħi nnifsi li dejjem nipprova nsegwi r-regola fil-perfezzjoni tagħha. Imma l-atmosfera ta' madwari ġewwa l-Monasteru ta' Avila ma tantx kienet tgħinni. Lejla minnhom f'Settembru tas-sena 1560, flimkien ma' xi ftit sorijiet, ipproponejna l-bidu ta' monasteru il-bogħod minn affarijiet ta' din id-dinja, hekk kif ir-regola Karmelitana kienet tgħid fil-bidu. Għal-bidu kienu diversi li ħeġġuni, però meta saru jafu n-nies tar-raħal ma ħadux pjaċir u kulħadd dar kontra tiegħi. Wara 6 xhur ġie mħabbar provinċjal ġdid li qabel mal-proġett li kont qed nipprova nagħmel jien u malajr kemm jista' jkun bil-għajnuna ta' oħti u r-raġel tagħha xtrejna dar li kellha sservi tal-ewwel monasteru. Ftit żmien wara ġie jżurni San Pietru tal-Kantara li vvolontarja li jkun il-medjatur bejna u bejn Ruma biex inkunu nistgħu nġibu l-permessi meħtieġa biex nibdew din il-fondazzjoni. Din il-mixja ma kienx waħda faċli, iktar u iktar għaliex jiena kont mara. Ħafna ma kinux jarawha xi ħaġa li tixraq li mara u iktar soru tmur minn villaġġ għal ieħor biex twaqqaf il-monasteri. Oħrajn kienu jaħsbu li kont qiegħda niġġennen, imma bil-għajnuna t'Alla dejjem sibt min jinkoraġġini u dejjem kont nagħmel kollox bil-parir, speċjalment tal-konfessuri tiegħi, fosthom San Ġwan tas-Salib. Kien fl-1572 waqt it-tqarbin imqaddes meta kelli l-esperjenza ta' żwieġ mistiku ma' Ġesu li tant kont inħobb. Kienet esperjenza unika li kabbret il-ħajja tat-talb tiegħi. Minkejja t-taħbit kollu li jiena kont għaddejja minnu biex inwaqqaf dawk li llum tafuhom bħala l-Karmelitani skalzi, kont dejjem insib ħin għat-talb u kont ninsista ħafna mas-sorijiet li kienu jidħlu magħna fuq l-importanza tat-talb u tal-ħajja spiritwali tagħhom. Din mhux dejjem kienet faċli, imma bil-għajnuna ta' San Ġwan tas-Salib li kien anke il-konfessur tas-sorijiet, il-ħajja spiritwali tal-komunità tagħna kienet dejjem tikber. Komplejt naħdem sal-aħħar sena li fiha kelli mmur niltaqa' mal-maħbub tiegħi Ġesu. Fuq parir tal-konfessuri tiegħi ktibt ħafna kotba fuq il-ħajja spiritwali b'mod speċjali fuq it-talb. Il-kundizzjonijiet li fihom konna ngħixu u s-saħħa fraġli tiegħi kienu jxekkluni milli nkompli naħdem, imma ma kontx naqta' qalbi. Kien nhar l-4 ta' Ottubru meta saħħti marret ħafna lura, però xorta kont ferħana li kont sejra niltaqa' ma' Kristu, għax verament ma kelli xejn xi jtaqqanni jew ibeżżani, għax Alla waħdu għalija kien biżżejjed.